Il-mod kif inhu kompost dekasteru li se jkun responsabbli minnu Karmenu Vella hija waħda mill-bidliet li jagħmel Jean Claude Juncker fil-mod kif se taħdem il-Kummissjoni Ewropea. Dan għax huwa għall-ewwel darba li s-settur tal-ambjent u l-marittimu huwa responsabbli minnhom l-istess kummissarju. Fi kliem Juncker dan se jkun qed isir biex ikun jirrifletti il-loġika ta' tkabbir ekonomiku blu, preferenza għas-settur marittimu u aħdar preferenza għas-settur ambjentali. Juncker sostna li t-nejn huma dwar futur sostenibbli, qasam meqjus bħala importanti ħafna għall-Unjoni Ewropea. B'dan id-dekasteru, Karmenu Vella se jkun parti mit-tim ta' ħidma mmexxi mill-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea għalhekk Bratusek. Tim li lan tiegħu huwa li jiffoka fuq unjoni reżiljenti fil-qasam tal-enerġija u politika dwar it-tibdil fil-klima li tħares il-qudiem. Karmenu Vella jinsab sodisfatt li ngħata din ir-responsabbilta. Nista' ngħid li l-ambjent, l-affarijiet marittimi issa jgħidu huwa wieħed mill-ikbar portfolios li hawn. Minn banda ovvjament ninsab Ferħan għax ingħata fiduċja kbira fija, però għandi responsabilità li dik il-fiduċja irrid inrodda lura b'riżultat. Dan huwa portfolio importanti ħafna, kif attinti qabel daw kienu żewġ portfolji separati. Wissa illum inaqdu f'portfolio. Ma jistax jonqos li Vella diġà beda jħejji għal meta jidher quddiem il-Parlament Ewropew. Fil-jiem li ġejjin dawn it-tħejjiet se jintensifikaw. Bħalissa ovvjament qed nibda irid nibda nipprepara, irid nibda nipprepara b'meetings man-nies tekniċi li hawnhekk irid nibda nipprepara ruħi billi naqra xi dossiers li qiegħed ningħata, irid nibda nipprepara ruħi b'diskussjonijiet mat-tekniċi wkoll. Żmien ħafna għal hearing ma tantx hemm għalhekk l-isforz irid ikun ikbar. Il-Partit Laburista awgura kull suċċess lil Karmenu Vella fil-waqt li saħa li Vella ngħata l-aħjar portafol li qatt ingħata Malti. Il-Partit Laburista żied li Karmenu Vella huwa politiku ta' esperjenza kbira u perswas li l-fiduċja li gawdi se tissarraf f'ħidma fejjida.